Mhux se jkun ittollerat abbuż f'dawn iż-żminijiet kemm minn min iħaddem kif ukoll mill-ħaddiema stess. Sostna dan il-Ministru Carmelo Abela fl-istess jum li bdew jiftħu mill-ġdid l-istabbilimenti kummerċjali u ħwienet oħra. Abela fakkar li min iħaddem irid iżomm mal-patt soċjali li sar fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCESD, u jagħmlu l-isforzi li mill-fondi tagħhom jagħtu l-kumplament tas-salarju wara 800 euro li l-Gvern qiegħed ikopri f'dan iż-żmien. Il-Ministru qal li wara d-diskussjonijiet mad-Dipartiment għal Relazzjonijiet Industrijali u għall-Impjiegi huwa kien infurmat li kien hemm xi ħaddiema li ma jridux jidħlu għax-xogħol wara li ħanut li jaħdmu fih reġa' jingħata il-permess li jiftaħ. Jekk min iħaddimhom iddeċida li jiftaħ għax l-Awtorità tas-Saħħa taw dal-permess, naturalment ma jistgħux jieħdu l-liġi bidejhom bħalma min iħaddem ma jistax jieħu l-liġi bidejh. Allura importanti li jekk issa nagħtaw il-possibilità li jerġgħu jiftħu u ġew imsejħa biex imorru lura għax-xogħol, issa jekk hemm raġunijiet validissimi wieħed jrid jarahom. Però b'mod ġenerali ħadd ma jista' jieħu l-liġi bidejh u jgħid isma' jiena ddeċidejt li nagħmel hekk. Il-Ministru Abela stqarru wkoll li wara li tgħaddi l-pandemija il-kundizzjonijiet tax-xogħol iridu jirritornaw għal dawk li kienu qabel ma faqqat l-imxija. Saħaq li l-Gvern se jkompli jistinka biex tkun indirizzata id-differenza fil-pagi bejn is-sessi u li jiddaħħal il-prinċipju ta' ħlas indaqs għal xogħol tal-istess valur kullimkien. Huwa qal li d-Dipartimenti għal Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi f'dan iż-żmien qed jagħmel sforzi kbar fosthom f'rispons ta' eluf ta' emails u telefonati. Qal li fi żmien li ġej se jissaħħaħ dan id-dipartiment. Għandna bżonn aktar staff mad-dipartiment biex inkunu nistgħu inħarsu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol.